Ħajjethom jinbidlet mill-lejl għan-nar u lanqas biss nafu jekk se terġa' timxi bil-ġrieħi li ġarbet wara li weqgħet fil-Pjazza tal-Mosta. Dan qalu t-tifel ta' anzjana li fl-ewwel ta' Lulju li għadda waqt li kienet għaddejja bil-qadi tagħha ta' kuljum weqgħet fil-Pjazza tal-Mosta fejn ix-xogħlijiet ilhom għaddejjin għal diversi xhur, periklu kbir għal dawk li jkunu mexxin fiż-żona. F'intervista ma' Net News dan ir-raġel spjega kif kaġun ta' din il-waqa' ommu spiċċat kisret iż-żewġ saqajn. Dakinhar niżlet fl-ewwel ta' Lulju għaddiet għand il-Premier tixtri pasta u kif niżlet minn fuq il-bambina sabet pjanċa molli għal fuq mill-art biex jgħaddu toqba. U kif skapula dik il-pjanċa sabet pjanċa oħra u waqgħet fl-oħra miskina mbagħad għarrafaw għan-nies u ħadu għall-kliniku. Il-ħadd qed hemm flaxija ta' jommi u rajthom baqgħu jintaffu saqajja u ġew bluni ħadd ma dawn miksurin ma tela żgur li mhux. U sa deċidejna u t-nej fil-ħodu ħadni għall-X-rays. Mill-X-rays il-riżulta li t-nej miksurin asla ħaqrom it-tabibi ġifieri kien għadu ma ħax l-X-rays għalli dawn żgur miksurin it-nej saqajja. Waqal li jinsab ferm diżappuntat li l-awtoritajiet ma ħadu l-ebda azzjoni wara li kull ġurnata qed jaqgħu żewġ jew tliet anzjani buħut minnhom ikollhom bżonn aktar kura minħabba l-ġrieħi li jġarbu. Da qed jaqgħu miżarjament tnejn tlieta kuljum. Mhux ommi biss ġifieri u mhux qed tieħu action ta' xejn. Safety m'hemm xejn fil-pjazza. Kien hemm żminijiet fejn in-nies jimxu mal-karozza qasban kienu maħalla aċċess għal-nies minn fejn jgħaddu. Barra minn hekk għadhom ma jafux jekk ommu u se terġa' timxi għaliex għandha xi ġrieħi li huma aktar serji minn oħrajn. Allura dan ifisser li din l-anzjana għandha ċans titqatta l-kumplament ta' ħajjitha f'siġġu tar-roti u tkun dipendenti fuq ħaddieħor. Ommi ħajjitha spiċċat. Bħalma spiċċat tagħna tiegħu toħti pereżempju. Jiena l-liberu spiċċa kollu, issa ġi jisna għandna tarbija ġu puxxeru, ma tiċċaqlaqx ommi, ma tista' tagħmel xejn weħda kif ġietu. U kemm saddum ma nafux. U jekk hux ħatimxi iżjed ma nafux laqqas ukoll. Huwa saħaq li lest jieħu passi oħra sabiex jingħataw kumpens għal dak li għaddejjin minnu. Din jista' jkun għandha recovery mill-inqas ta' tmien xhur oħra. Inka tiġa bdejna eżempju għamlila ħafna spejjeż tiġaw pereżempju bootleg ma profitabilix l-isptar kellna nixtru aħna mill-boot. Daw din anzjana pensjoni waħda għax qatt ma ħadmet bil-pensjoni ta' missieri biss. Nippretendi li għandu jkun hemm kumpens ta' xi ħaġa. Jidher ukoll li dan ir-raġel spiċċa meddet wara li tefa' post fuq il-midja soċjali sabiex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni b'mod immedjata ħalli ma jweġġawx aktar anzjani. Hawnhekk huwa saħaq li pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni tal-biki fejn persuna lanqas biss tista' semma leħinha. Għax tfajt post pubbliku fejn jara kulħadd għandix dritt bħal għandu kulħadd. Ma nafx għalfejn dak it-teddid kollu. Wasalna fi-sklat tal-biki hawn Maltu li laqqas tista' ta' dokument fuq xi ħaġa qed issir li mhux qed issir skont il-liġijiet kif suppostom. L-appell ta' dan ir-raġel flimkien ma' diversi nies oħra huwa wieħed ċar sabiex l-awtoritajiet jagħmlu l-affarijiet bi pjan filwaqt li jassiguraw li ż-żona mhix ta' periklu għar-residenti kif ukoll għal dawk kollha li jmorru fi żona fejn qed isiru x-xogħlijiet.